Żmien il-festi jġib miegħu konsum naqra akbar ta' ikel bl-iskuża ta' xi attività mal-familja, mal-kollegi jew mal-ħbieb. U minn daqstant ikel xemm aħjar minn xi ftit pastizzi, xi biċċa timpana jew xi hamburger li minkejja li ma tantx jagħmlu ġid lis-saħħa tal-bniedem jinżlu għasel lil kulħadd. Dan kollu ġie notat ukoll mill-ġurnal Amerikan New York Times li bat ġurnalist lejn pajjiżna biex jara d-dieta tagħna l-Maltin. Jinnota pereżempju li għalkemm imdawrin b'ħafna elementi u tradizzjonijiet mediterrani, id-dieta mediterranja mhijiex daqstant komuni. Il-ġurnalist Amerikan innota wkoll id-diversi ħwienet tal-ħelu mimlija fost l-oħrajn biċ-ċikkulata u l-gallettini. Fakkar kif fil-passat il-Maltin kienu jgħixu aktar, forsi wkoll minħabba id-dieti bbażati fuq ħut u ħxejjex li tant kienu komuni fil-kċejjen tagħna. Imma tinkwitax l-età medja xorta għadha għolja ħafna, kważi 82 sena. Fuq kollox, il-ġurnalist innota li għalkemm il-medja tal-Amerikani huma eħxen mill-Maltin, f'Settembru li għadda pajjiżna kiser ir-rekord tal-aktar pajjiż li għandu nies obeżi fl-Ewropa. Imma l-kemm dawn l-istatistiċi jafhom kulħadd, ix-xewqa li jagħmel dnub żgħir fid-dieta tibqa' hemm. Fil-fatt, il-ġurnalista New York Times ikkwota anzjan ta' 78 sena li f'kafetterija ewlenija fil-Belt qallu li ma jafx jieħu espresso jekk ma jieħux xi żewġ pastizzi. U tajt kemm dawn pajjiżna, il-ġurnalist ma waqax għat-tentazzjoni li jnaqqal xi pastizz.